Mela, nil-għakom għal-vlog iħor, il-lum totalment differenti, l-lum għedin iċċajla daħal zabbar. Issa l-lum ġejna biex namlu review ta' trekking boots, ta' zarbun. Pa' għemmek, għala ġej. Le, sorry, mux da, għax issa upgrade jajna, eh? Mela, upgrade jajna għal Salomon, li huwa Lex Ultra 04, li huwa l-model ta' 2021, grazzi għal Mochika Outdoor Life ħar Ormi. Stenna bilħaq. Għax aħna mhux suppost, aħna nagħmlu l-eżempju, mhux suppost ħanġu l-ambjent. Ħammur nixbol ieħor. Eqpa' hemmhekk ġej. Mela, kif għattilkom illum ġejna nagħmlu xi ħaġa differenti minn tas-soltu, illum ġejna nagħmlu review tal-trekking boots. Ġdid ta' 2021 ta' Salomon li huwa Lex Ultra 04. L-O3 kien popolari ħafna, jekk taraw reviews fuq YouTube ta' barra Malta. L-O3 kien dejjem reviews tajbin, kulħadd ifaħru l-O3. Issa ovvjament il-2021 ħareġ l-O4. U kif għattilkom grazzi għal Mochika Outdoor Life ħar Ormi, għandna l-O4 f'idejna b'dal-kulur tas-sand color li jiena joġobni immens. Hemm kuluri oħra, hemm il-black, hemm il-white, hemm kuluri oħra, ma jiena laqatni da' sand color. Da' sand color mħallat mal-black. Xinajdu fuq da' zarbun. Mela, l-ul ħaġa l-iktar importanti, il-lightness tijaw, kemmu light. L-lum kumbazzjoni ġi l-ħabib tijaj, u għet norijulu, l-pier, insomma, li kumma nassoltu, u tajtu l-fideħ għalli l-qahmex kemmu light. Da' kull ma' jizen, kull zarbun, ovvjament size 42.5, ġvi li kun size ikbar, jow size ħaj varja xiftit, kull ma jizen 402 grams. Vi da' sekk jizen da' 402 grams li għal-boots, għal-trekking boots, uwa light ħafna, ġifiri immensament, ġifiri għanti dak il-trekking boots antiki, jien iktar, mux Salomon, uwa ħafna itqal minn da'. Il-lifiħ tajba, li rajt tajba, jien rajt naqa reviews mux ħazin fuq, rajt naqa mux ħazin fuq, għadna mużajniex, il-lum ħanużawħ, wara di review, ħanużawħ naqra ħamrija, naqra blat, ħanużawħ naqra ħana xajdinna da. Li tantu huwa flexibil, kif qed taraw, tantu huwa flexibil, li normali b'wiċċ oħra ta' trekking ikun stiff, ta' tantu huwa flexibil, jiqisu trail runner. Jisu jaqbel ma' trail runner. Kif qed taraw tantu flexibil li jaqbel ma' trail runner, ġifieri ħa tagħmlu kemm tagħmlu trekking bih, sija sa tgħi bih trekking. Mhux se jgħikom għax pras li huwa ħafif, ovvjament huwa flexibil ħafna. Mela, kif qed taraw, ma nafx jekk mhux qed tidher sew fil-kamera, imma hawnhekk qed tidher, dan huwa GORE-TEX. GORE-TEX huwa materjal. Minu f'dal delizzju jaf x'inhu GORE-TEX. Imma għall-oħra jien ħa nispjegawkom ukoll. GORE-TEX huwa materjal. Issa nagħlulkom. Li da ma jħallix l-ilma jidħol ġo żarbun, imma huwa breathable, ġi saqajk ġewwa ma terjex bisħana xi żomlok. Żomm issi ma tuħux nifs. Ġifieri dik hija tajba ħafna aħna x-xitwa. Li tmur ġieħġi l-kampanja, ħat orajt forsi ma taddix mill-ladajer, taddi mill-ladajer tajab xorta, ġifiri għandek sawnek il-GORE-TEX jissa narjulkom, li mus t-xarab l-ek saqajk. Biss, b'dan biex taddi mill-ħaxixi kulli mxarrab, s-soltu bit-trekking boots ieħor li ma jkollux GORE-TEX, kif taddi mill-ħaxix mxarrab, ħaj xarab l-ek saqajk, t-xarab l-ek saqajk mill-lower. Bil-GORE-TEX ovvjament ħajqa li jkollux dry. Plus li jekk taddi, ħajk taddi minn ġol ilma. 100% m'għandekx ċans iċċara b'lek saqajk. Il-GORE-TEX qiegħed hawnhekk, qiegħed ħanorilkom ftit, qiegħed hawnhekk qed taraw das-silver dal-materjal silver, alright, dal-materjal silver, plus li l-sien imqabbad maż-żarbun. Jiġifieri inti m'għandekx ċans li jidħollok ilma laqqas mill-ġemp tal-ilsien, għax inti għaw ikunu bil-GORE-TEX imma jkollu l-ilsien għalih. Mela jekk l-ilma jaqbiżlek hawnhekk, jaqbiżlek hawn, ovvjament ħajtħollok l-ilma. Ma is-Salomon Lex Ultra 4 li ġdid, il-GORE-TEX jibqa' moħħal ta' jibda mhu maż-żarbu. Mela għandek saw inti, saw qisu, safe li m'għandek ċans jidħol ilma taż-żarbu. Mela feature tajjeb ukoll ta' dal Salomon huwa dil-active support jgħidula.
this seat belt, okay, it's a seat belt, jienek rajta, it's a seat belt. Di jek taqlaw sewa fuq dal-daqlaw fuq dal-trekking boots, di qiegħda biex inti meta tissikka ż-żarbun tiġi qisha seat belt ma saqajk, iddur ma saqajk, biex inti ż-żarbun minn hawn il fuq hawnhekk ħajkun flexibel. Alright, ħa tgħawwed saqajk u mhux tajja. Imma minn hawn il fuq ħajqa' sod sod ġo saqajk. Ma tkunx tista tirwi saqajk għax di hija ġejja minn hawn taħt tibqa' tilha ma saqajk biex ikun soda. Feature ieħor ta' Salomon li huma msemmijin ħafna liha huwa l-outsole tiegħu li huwa grip immens li huma dejjem isemmuha u jiktbuha ħamra. Konta grip, ħana rawha sew. Konta grip jekk tixtru anke Salomon 3, jekk talgħu Salomon 3 mhux il-4, ukoll bil-konta grip joħroġ u anke naħseb minix xert anke l-oħrajn. Konta grip għamel suċċess kbir, jiġifieri jekk talgħu reviews fuq YouTube tal-konta grip. Vera grippi fuq il-surface jgħidlek, anke fuq surface li ximxarrab huwa grippi, ġifieri jaħseb wara fuq il-blat, fuq is-sand, jiġifieri il-konta grip huwa xi ħaġa għal Salomon huwa priorità. Kif għattilkom tiġam? Peress li huwa ħafif ħafna, jiena vera kif tewli f'idejja rajin tal-moċika. Kif tewli f'idejja? Iżni ħatqata, mhux ħatqata, iżu ċassajt, għax nixtiewkom jiġu tmorru sant il-moċika u tagħlaq f'idejkom. Ħafif immens, kważi għandi running shoes jiena itqal minnu. Ġifieri allura peress li huwa flexibel ħafna. U ħafif, hekk qed tagħmlu ġurnata trekking bih, anke barra minn Malta, mhux se jdejjaqkom, mhux se jgħajjikom, trekking boots oħra, peress ikun inqas tif, ħajjik u jdejqek, anzi kważi jgħidlek tixxieħx bit-tromba għax jgħidlek saqajk. Da, għadna ma provajniex u ma ħanipprovawh. Da, sib post, issa nagħlaw fil-issa wara hawnhekk ħanmorru nimxu biċċar, ħanmorru naqla mix-xabi aħna għal trekking bih, la jgħajjik u tħossok komdu ħafna. Issa naraw ovvjament fil-trek li ħammorru, ħanesperjenzaw kemm ħamrija, kemm blat, ħanesperjenzaw kemm jista' jkun affarijiet bih ħalli nkunna fulfill tiegħu fil-verità. Plus li bidlu naqra mit-tri għall-4, il-4 kellu it-tri kellhom komplejn li huwa naqa' dejjaq minn hawnhekk. Ċertu nies ma kienx jixtruha għax kien naqa' dejjaq minn idejjek. Il-4 li huwa da, wessaw iktar minn hawnhekk, wessawlu iktar hawn. Sewa qudiem tiegħu biex inti jkun iktar komdu f'sajk, wessa ftit żgħira. Feature ieħor tajjeb li fih dil rubber ħoxna, ovvjament biex tipproteġilek waqt li miex inti kittar ġebla, pereżempju jew toqtu ma' x'imkien, ma tħossix ovvjament subajk, protection għal subajk, hija rubber ħoxna, miex bħala safety shoes m'għandix ħadida ġewwa, ġifieri miex safe li ħadaqalla ħarsqa taqleq ġebla fuq sajk u ħad tipproteġilek. Ħad tipproteġilek mid-daqqiet li ħatuħu waqt li miexi l-qudiem. L-aħħar ħaġa li ħanajdilkom mbagħad ħamorru nippruvawh. Il-kuluri. Il-Salomon dis-sena flow 4 flex ultra u 4 ħarġna għal kuluri mhux ħażin. Għaw da sand color vera sabiħ, hemm l-abjad sabiħ ukoll, imma ovvjament l-abjad titqgħod miegħu mbagħad titqgħod taħsel, hemm l-iswed, kollu iswed bellezza. Jiġifieri jien issuġġerulkom tmorru sant il-moċika ħar qormi u tippruvaw u taraw li jagħtilkom illum huwa kollu l-verità. Isseqgħu hemm, ħanilbsuh u ħammorru naqa' trekking bih. Mela wara li għamilna r-review tas-Salomon X Ultra O4. Issa ħanippruvaw is-Salomon, ħanippruvaw fil-verità. Illum qiegħed ma' Pier, qegħdin ix-xajra ta' ħażabbar, il-ġurnata bellezza, qisu s-sajf. Isu s-sajf, sħana kbira għaw, alright. Issa ħantuħ trail tajba fuq blat, ħamrija, nifruħa fuq kollox, ħaxix, ġviqpawem, blat jizloq, eżat, ħanipruħa fuq kollox. Ġviqpawem, ħadaraw, is-Salomon, li għattilkom l-ewwel, xi sarraf.
nkomplu l-xetana tiegħu ta' Pier. Nippruvaw il-lum qed tipprova Salomon. Issa qed nippruvaw ħara kif taraw biċċa blat għandna. Qed nippruvaw fuq il-blat kemm hu cushioning, kemm għandu cushioning tajjeb, kemm għandu grip tajba. S'issa mit-trekking li għamilna naf ftit nimxu bih mhux ħażin, kemm esperjenza jiena kemm il-ħamrija, kemm blat u kemm ħaxi. S'issa vera komdu, komdu ta' vera. U soġġu saqajk. S'issa vera komdu. U s'issa li ma żlaqx waħda. Fis-sens ma kelli stripperi, stripperi, ma żlaqx darba, darba s'issa. Issa wkoll armajna bil-radio, s'issa aħna l-ewwel is-sikurtà. Wkoll, jiġifieri, kollox għandek apparat tajjeb, sikurtà, tifhem, libes tajjeb, rid tax-xemx, jiġifieri. Mela ħanajtu naqla l-Pier ħalli nkomplu nimxi fuq il-blat, nkomplu nittestjaw iż-żarbu. Ħanajt naqla l-Pier ħana fej wasal. Pier, Pier! Fej, għagħmi għax mxiet narak. Għafir, għoddim għandek il-sit gambu, għandek il-sit gambu. Fimtek rajta, Pier, rajta, ġeħdej. Għankomplu. L-esperienza li tinqatta b'da ż-żarbu tal-ġenne totalment differenti mill-antik li kelli, mhux mis-Salomon, imma qatt ma kelli Salomon. Salomon. L-esperjenza hija tajjeb komdu immens. Jiena u Pier kważi sija u nofs nitrekkjaw s'issa u komdu l-aktar li saqajja, cushioning vera tajjeb fuq il-blat, grip tal-ġen u di tarra bel salvat li minn naqla x'daqtej ta' blata tiġib li minn fuq subajja. Għankomplu. Mela, waqfna hawnhekk għan noħdu break, jien u Pier, għax jiena nitrekkjaw mhux ħażin. Testjajna iż-żarbun sewwa llu, issa aktar quddiem ħanamlu nħallisu nagħmlu naqa trekking sew, jekk iktar il quddiem tliet xhur erba' xhur oħra nerġa' nagħmlu review oħra kif spiċċa ż-żarbun, kif inhu, kif x'kundizzjoni qiegħek, biex kwanna vlog ta' kemm il-bisnieh, alright? Waqafna hawnhekk, noħdu break nilvedu tara l-ġen, it-temp. U koll l-istess tal-ġen, għedin għadna meju, meju għedin bil prim osra, u ftit ikol anka dan ninżaw, għamlu l-għal kafe, bawem. Għanna, ħajspek għanna għapje, xanna unek? Mela, daw jintu zaħafna, u għal-backpacking, ma l-inti għandek. Da ċilindru għam mizar minnu, zaħwa, għam ċilindru, mela, u għek li għanna għanna ċilindru dal-għal. Il-stop, il-nala, jieda b-tuħa, jek. U dija ħafifa ħafna. Għana għu għek, jek. Għamda għaxi kien għawso. Lighter, mini bik, biex kun iħfe. Biex kun zaħja, kien bistajku. Għani xielu. Jier, kuċita, il-rik jaffetwa, jaffetwa. Naqrejbu, ma dir. Jaffetwa. Għara, għamda pressa. Għonek fajna, l-ilma tfajna għedtu tuħan il-mitex għaltej kafe? Issa, għal-ħara u kol għara għanna l-għatu di, ma daqqali, di jek nissa għal-għaw. Tum sa taqbad. Kellok, jgħab, ġen kalla xin dakki ħajġi jgħara, ovvjament. U ma daqbad mi bidej kumbar. Sal-presin għandi li ġena għajahra, għanna l-bicċa. Ma bicċa ma' ekrufaj, bej biex taqbad il-handil, ovvjament. Issa, għara, nħorġu, tazzi xnaħ? Ej, ħanġi bil-mak?
Oh, naħdu bella te tajba, bella kafe, sorry, tajba. Dan ambjent tal-ġen. Ġibna il-mak tal-kafe, għandi il-logok tijaj kol, u s-soltu, ġibt il-gallettini jien għal-mak kafe, ġibtom jien il-soltu storja. Mela ġibt l-stov, u? Mela ġibt l-stov. Mela jien ġibt il-tazza, jawa, paka. L-għadda, l-għadda jgħidwa, tazza di. Għamu l-apposta, u għola. Importanti, dejjem, taranna l-kart tijaw, dejjem, mux f-fome u f-blad, għallunna dik, għalta warajtu. Dejjem, istanna borza, nuħdu għammana, ma tal-mu f-rraħi. Għallu xej malajt. Għadu nixorbu kvartilkom dal-kafe għal-kwit. Nispera li il-vlog, għasu vlog, il-review tal-lum, oġobkom, plus vlog, review għatma medin, ġifiri għadna għara green dal-affarijiet. Ma kelli nittestja dal-zarbu fenomenali, kvartilkom, morru għat moċika ħar ormi, u pruvaw hintom, għalli t-pruvaw dal-li għattilkom il-lum, t-esperienza u hintom. Għal dal-bohra, għal-xorbu l-kafe, jina u Pier, Odwal kwit, jisema u il-mewġ. Ciao, ciao!